F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Belt tnediet l-14 il-edizzjoni tan-Notte Bjanka li se ssir fl-ewwel Sibt ta' Ottubru. Edizzjoni bit-tema fejn l-arti tagħti l-ħajja lill-Belt u li ser tkun pjuniera għal edizzjonijiet ta' snin li ġejjin e kif għall-ewwel darba ser tkun taħt id-direzzjoni tad-direttur artistiku Antoine Farrugia. Mawan News Farrugia spjega li l-edizzjoni ta' din is-sena ser tkun qed toffri esperjenza unika li taqqat il-komunità, l-artisti u l-udjenza. Ir-rimarka l-edizzjoni se tinkludi mal-200 avveniment f'50 post differenti madwar it-toroq tal-Belt Valletta. Spjega aspett uniku tan-Notte Bjanka 2019 li ser jgħin iktar lil dawk li jattendu jippjanaw bil-qudiem l-avvenimenti li ser jattendu għalihom. Ħsibna biex il-viżitaturi kollu strateġija minn qabel fejn jażel fejn jixtieq imur mingħajr ma jitlef ħin biex imbagħad wara forsi jkompli jgawdi mal-familja tiegħu f'affarijiet oħra. Se nagħmlu rotot varji fosthom minn rotot ta' tfal, rotot tal-mużika, rotot tal-klassiku, tat-teatru, tas-sfin u rotta tal-ħamra li hija rotta għall-udjenza aktar matura. Għalli għall-ewwel darba ser jinfetħu wkoll il-bibien tal-qorti. Id-darba wkoll wara proċess twil u hekk għandu jkun għax il-bini tal-qorti huwa nightmare fejn tidħol loġistika. Wara proċess twil insomma mal-amministrazzjoni u wkoll nirringrazzja minn hawn il-Prim Mħallef u l-kollegi tiegħu, wasanna biex norganizzaw xi ħaġa proprju ġol awla fejn isiru l-ġurijiet. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason Mikallef, spjega kif fost oħrajn l-Aġenzija qed tikkollabora ma' Festivals Malta sabiex ittella orkestra fil-miftuħ bil-partiċipazzjoni tal-Malta Youth Orchestra, it-tenur Cliff Zammit Stephens, il-mezzosopran Claire Gillo u l-kantanta Jasmina Bela. Is-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit faħħar il-ħidma tal-entitajiet kollha konċernati għal din id-dera friska f'dan l-avveniment tant tal-qalb il-Maltin u l-Awċin u appella lil pubbliku biex jagħmlu użu mis-servizz ta' trasport pubbliku. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici għamel referenza għall-investiment dirett kontinwu fis-settur kulturali li qed ikompli jiżviluppa din il-pjattaforma b'mod li ssir aktar aċċessibbli għall-artisti u s-soċjetà tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.